Imbeda l-proċess sabiex pajjiżna jkollu avukat tal-istat ġdid. Dan hekk kif twaffqet il-Kummissjoni l-ħatra ta' avukat tal-istat ġdid. Din il-Kummissjoni se tkun qed titmexxa mill-Prim Imħallef Emeritu Joseph Azzopardi u l-imħallfin emeriti Lawrence Quintano u Antonio Mizzi. Dan wara li l-ġimgħa l-oħra l-ewwel avukat tal-Istat Dr. Victoria Buttigieg ġiet maħtura bħala l-ewwel Avukat Ġenerali mara. Fil-Gazzetta tal-Gvern il-Kummissjoni l-ħatra ippubblikat sejħa l-post vakanti f'dan l-irwol. Fil-jum li ħarġet din is-sejħa, One News kellem mal-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis li qal kif din il-Kummissjoni se tkun tiltaqa' ma' dawk interessati u tintgħażel l-aħjar persuna. L-Avukat tal-Istat jintgħażel billi daw it-tliet imħallfin jiftħu public call, jisimgħu jagħmlu l-interviews, ovvjament jażlu l-iktar persuna li idonea li hija tista' taqdi din il-funzjoni tant importanti li tkun l-Avukat ewlieni tal-Gvern. Il-Ministru Zammit Lewis fakkar kif din il-bidla saret lura f'Diċembru li għadda, meta Dr. Buttigieg laħqet bħala l-ewwel Avukat tal-Istat. Permezz tek infatmu uffiċjalment il-funzjonijiet tal-Avukat Ġenerali u dak tal-Istat. Qabel ma kien hemm dan kollu, qabel 2017, kien il-Prim Ministru jew il-Ministru tal-Ġustizzja iqum filgħodu jaħtar min irid. Ma rridniex hekk, ridna sistema serja u trasparenti.